Annabel Sherry, mara ta' 32 sena li fost l-akbar tħassib tagħha meta kienet sessirhom kien hemm jekk hux se jirnexxiela tikkomunika ma' bintha. Sherry, illum President tal-Lingwa tas-Sinjali f'Malta, mhux l-ewwel darba tkellmet dwar l-esperjenza tagħha bid-diffikultà fis-smigħ. Iżda din id-darba enfasizzat aspett differenti. Meta kont ninkweta ħafna fuq jekk hux se jirnexxiel nikkomunika magħha, jekk hux se nifhimha. Bħalma nifirħu meta xi ċkejken jibda jlissen l-ewwel kelma, Annabel kellha l-istess reazzjoni meta bintha kkomunikat magħha għall-ewwel darba bil-lingwa tas-sinjali. L-ewwel kelma tagħha kienet il-kelma papa u kienet bil-lingwa tas-sinjali, kienet għadha ma bdietx titkellem u kellha ftit xhur biss. Hemmhekk indunajt li t-tifla tosserva kollox u minn hemm bdejt ninduna li xi kultant tagħmilli xi sinjal, eżempju ġieli kienet tkun tibki u tagħmilli sinjal għall-ħalib. Bekk it-tħassib ta' Annabel illi binta setet ma kienitx qed tagħti kasa beda jmajna u ftit inbidel f'ottimiżmu. Tifla titgħallem is-sinjali u ġieli tgħidli s-sinjal mal-kelma. Allura jkun aktar faċli għalija biex nifhem dak li qed tgħid. Taf ukoll li eżempju biex tkellimni qed tinduna li tiġbed l-attenzjoni l-ewwel. Jew li ġieli tirrepeti li ħafna qed tinduna li biex tkellimni titkellem dak il-mod mhux bħal raġel tiegħi mal-papa tagħha. Imma papa tagħha taf li ħajfhimha mill-ewwel aktar. Bħalma għamlet dejjem Annabel trid tuża l-esperjenza tagħha biex tqajjem kuxjenza. Binta talmet il-lingwa li kellha bżonn omma, iżda l-om titkellem dwar tfal oħra li forsi jkunu huma ma jisimgħux u hemm min jifhimhom u jgħallimhom. Huwa dritt uman tat-tfal def li jkollhom lingwa, tkun xi tkun il-lingwa u meta huma jitgħallmu l-lingwa tas-sinjali huma qed ikollhom opportunità biex jitgħallmu l-lingwa mitkellma wkoll u jistgħu jkunu bilingual jew anke multilingwi. Bħal dejjem Annabel tinsisti li s-soċjetà trid twieġeb għal ħtiġijiet li jkollhom persuni differenti. Fil-każ tagħha tajn lil ta' madwara jagħmlu dan permezz tal-paġna ta' Facebook A Silent World. Però ma nħossx li hija problema nuqqas ta' smigħ tiegħi. Jiena persuna def u dik hija l-identità tiegħi. Inħoss li l-problema nsiba fis-soċjetà meta ma jkunx hemm aċċess għal xi affarijiet. Jiena ngħix ħajja normali u ma nħossx li jiena differenti minn ħadd ieħor. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.